L-Università ta' Malta u l-Awtorità tal-Anzjani għall-Istandards tal-Persuni Anzjani, l-OPSA, iffirmaw ftehim ġdid biex jissaħħaħ il-livell ta' kollaborazzjoni u servizzi li jingħataw lill-anzjani fis-settur tal-ġerontoloġija u l-ġerjatrija. Il-ftehim bejn iż-żewġ entitajiet nazzjonali se jservi għal bidla ta' informazzjoni, għarfien u riċerka, speċjalment brabta mas-servizzi statali lill-anzjani. Il-ftehim se jipprovdi wkoll aktar opportunitajiet għall-impjegati tal-OPSA biex jissieħbu fil-kors tad-diploma fil-livell ogħla fil-ġerontoloġija u l-ġerjatrija. Preżenti għall-okkażjoni kien hemm il-Ministru għall-Edukazzjoni, l-Isport, iż-Żgħażagħ, ir-Riċerka u l-Innovazzjoni Clifton Grima, is-Segretarju Parlamentari għall-Anzjanità Attiva Malcolm Pollaġus Galea, ir-Rettur tal-Università il-Professur Alfred J. Vella u l-Kap tad-Dipartiment tal-Ġerontoloġija u Studji ta' Dimensja il-Professur Christian Borch Wiereb. Is-Segretarju Parlamentari Aġus Galea stqar kif dan il-ftehim se jsaħħaħ l-istandards tas-settur u mhux biss l-istudenti se jgawdu minnu iżda anke l-anzjani. Dan is-settur dejjem qed jikber, dejjem qed jiżdiedu aktar ħaddiema, dejjem qed jiżdied iktar xogħol fih u allura importanti ferm li jkollna l-istandards miżmumin kif suppost ħalli naraw li jkollna settur li miexi tajjeb u wkoll settur li miexi b'mod sikur lil din il-parti ta' soċjetà tagħna l-anzjani fejn aħna hija ferm importanti l-kura li nkunu qegħdin nagħtaw. Min-naħa tiegħu il-Ministru Grima stqar li l-istudenti se jiġu mejjuna jiksbu l-esperjenza fil-qasam waqt li se jolli l-livell tal-università. U llum permezz ta' dan il-ftehim qegħdin naraw opportunità oħra li permezz tagħha l-istess studenti ħajkunu jistgħu jagħtu l-kontribut tagħhom ma' sezzjoni partikolari tas-soċjetà tagħna, sezzjoni li tant qiegħda dejjem tikber, sezzjoni li għandha bżonn l-involviment ta' dawn l-istudenti. Dawn it-tip ta' ftehim jassiguraw l-Università tibqa' waħda ħajja, waħda rilevanti, waħda li tagħmel id-differenza fis-soċjetà tagħna. Ingħad li dan il-ftehim se jservi bħala pedament għal aktar kollaborazzjonijiet futuri biex jitjiebu s-servizzi offruti lill-anzjani f'Malta.